Is-settur tal-avjazzjoni se jgħin biex ikompli jkabbar l-ekonomija Maltija billi joħloq iżjed impjiegi u joħloq l-opportunitajiet għaż-żgħażagħ għal dan il-Ministru għat-Trasport Aron Farrugia waqt li kien qed jindirizza l-10 edizzjoni tal-Mavio Awards. Il-Ministru Farrugia tkellem dwar kif il-Gvern u din l-industrija għandhom ir-responsabilità li s-settur jibqa' jissaħħaħ u jkompli jinvesti mal-progress li qiegħed isir kemm fl-Ewropa u anke lil hinn minnha. Il-Ministru Farrugia għal is-settur tal-avjazzjoni bħalissa għaddej minn trasformazzjoni lejn sostenibilità. Kelli l-opportunità niltaqa' ma' diversi stakeholders, nisma' wkoll l-isfidi imma wkoll l-opportunitajiet f'din l-industrija li nagħmel li hija niċċa ekonomika importanti u li fija Malta tista' timrah fi żmien illi ġej. Kelli l-opportunità wkoll nisma' diversi setturi jmissmu tal-avjazzjoni mhux biss direttamente imma wkoll b'mod indirett u wara ħarsu l qudiem issa biex dawn l-isfidi ndorhom f'opportunitajiet u Malta bħala ġurisdizzjoni tkun waħda fost l-aqwa. Il-Ministru Aron Farrugia innota wkoll kif is-sena li għaddiet il-mittjar Malti żamm 70% tal-konnessjonijiet blajru meta mqabbel ma qabel il-pandemija.